Mela, nirringrazzjakom tal-li ġejtu għal din l-10 attività tal-proġett dwar it-tradizzjoni orali, proġett li qed jitmexxa mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università. Llum għandna pjaċir kbir li magħna għandna lis-Sur George Aċus, illi blajnuna ta' numru ta' nies, ma' speċjalment ta' Doris Zammitu ta' Tonio Bonello, jinsab magħna illum biex jippreżenta t-taqbiliet tiegħu. Fl-ewwel parti ta' din l-attività li se nagħmlu flimkien, Tonio Bonello se jitkellem dwar dan il-proġett li permezz tiegħu ġie ippubblikat ktieb għall-ewwel darba fil-fatt dwar George Aċus u b'ġabra importanti traskritta ta' 300 mit-taqbiliet tiegħu. U mbagħad se nisimgħu lil George stess iqabbel, wara se jkollna analiżi ta' Sur Keith Azzopardi illi studja il-letteratura Maltija fid-Dipartiment tal-Malti u għandu masters f'dan is-suġġett. U mbagħad nerġgħu nisimgħu lil George u fl-aħħar il-kollega tagħna Dr. Michael Spaniol se jmexxi diskussjoni biex George ikun jista' jwieġeb il-mistoqsijiet tagħkom, il-kummenti tagħkom, George u Keith fil-fatt. Ħanejt xi ħaġa żgħira dwar George Aċus għal dawk illi forsi ma jafux l-istorja tiegħu. George twieled fit-28 ta' Lulju 1926 iben Marja u Pawlu Aċus, it-tieni minn disa taħwa li baqgħu ħajjin. Għamel l-ewwel tqarbina fil-Knisja tal-Kapuċċini fil-Kalkara, qatt ma mar skola għax meta kellu 10 snin. Missieru Pawlu daħal jaħdem it-tarzna u George bħala l-akbar mill-aħwa subien spiċċa ibih il-ħaxix. Aktar tard mar jaħdem ix-xatt fejn dam 44 sena. Magħruf fost l-oħrajn bħala tal-mużew, George ilu 65 sena sħaħ iżur il-morda u l-anzjani fl-isptar Mater Dei bit-tama li jfarraġhom bit-taqbil spirtu pront tiegħu. Kiseb rikonoxximent għall-ħidma tiegħu fil-volontarjat kif ukoll il-premju għall-qadi tar-Repubblika. Se ngħid kelma waħda dwar Keith Azzopardi wkoll li se jagħmel dan l-intervent kritiku wara l-ewwel intervent ta' George Aċus biex imbagħad l-affarijiet jistgħu jibqgħu għaddejjin. Mela Keith Azzopardi huwa għalliem, kittib żagħżugħ u attivist kulturali. Fl-MA tiegħu fil-masters tiegħu fil-letteratura Maltija analizza l-poeżiji ta' Norbert Buġejja u bħalissa qed jagħmel id-diploma fil-letteratura Maltija li bdiet f'Ottubru li għadda. Din hija t-tieni taħdita pubblika tiegħu organizzata mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta wara il-konferenza Carmen Micallef Buħaġar li fiha kien tkellem dwar il-poeta nazzjonali Dunkarn. Nixtieq qabel nagħlaq din l-introduzzjoni qasira nirringrazzja lin-nies illi flimkien naħdmu li flimkien norganizzaw dawn l-attivitajiet tad-Dipartiment tal-Malti dwar it-tradizzjoni orali, ġifieri il-Professur Manuel Mifsud, Dr. Michael Spaniol, Giusy Gatt, Jani Kaxkemri Fava, Rita Saliba u daqshekk, le? U nirgrazzja l-Kevin Kjomal tax-xogħol li għamel li għamel biex jiġbed l-attivitajiet tagħna li mbagħad jittellaw fuq l-istazzjon tad-Dipartiment fuq YouTube biex dawk li ma jkunux fostna ikunu jistgħu jaraw l-attivitajiet kollha li nkunu għamilna. Issa nixtieq ngħaddi il-mikrofonu lil Tonio Bonello, id-direttur tal-kumpanija li ħadet ħsieb dan il-proġett tal-ktieb biex jitkellem dwar Grazzi. Ok, sorry. Mela, grazzi Adrian, grazzi intom li ġejtu
napprezza ħafna. Dr. Adrian Grima ili nafu żmien twil, iltqajna kemm darba u intervistajt ukoll diversi drabi u nifraħlu ta' dawn l-inizjattivi flimkien mat-tim tiegħu u ma' xogħol kollu li għamlu kemm fġieħ il-lingwa Maltija u kemm dak kollu li hu Malti. Nistgħu nużaw it-tnejn? Ekku xaħjar hekk? Okay. Grazzi ovvjament il-kollegi tiegħi li assistu f'dan il-proġett partikolari Maltin. Doris Zamit, Carmen Vella, Connie Buttigieg, Dr. Ezen Kawki, flimkien ma' Joe Borch u Clive Ferrini minnaħata mill Agenda. Ovvjament grazzi kbira lil George Aġus, illi permezz tiegħu tagħna l-awtorità li nistgħu nintervistawh għal diversi xhur u snin ngħid, xogħol li ħa kważi 4 snin biex sar da kollu. Xi ħaġa fil-qosor dwar għal min forsi m'għandux idea Tonio Bonello minnhom. Bdejn nikteb ta' madwar 10-12 sena, dak iż-żmien kien hawn xandir stazzjon radju wieħed u stazzjon televiżiv wieħed, u kont ispirat minn ommi li nibda nikteb xi novelli u nibgħathom l-istazzjon li dak iż-żmien kien hawn programm tar-radju li kien jaqra xogħlijiet tal-letteratura Maltija. U bdejt minn hemm. Dwar il-proġett Maltin, irrid ngħid illi eżatt ftit qabel ma nidejna proġett Maltin, konna naħdmu fuq proġett ieħor li huwa produzzjoni fil-fatt sensiela ta' 25 produzzjoni għall-Istazzjon Nazzjonali Malti b'kollaborazzjoni ma' CBB Teamworks u l-Istazzjon Nazzjonali fejn naħseb jien ipprovajna nippreservaw kunċett ieħor ta' Maltin imma f'kuntest fiżiku. Daw kienu żjarat fil-kunventi u l-monasteri kollha li għandna madwar Malta u Għawdex li jiddispjaċini ngħid niddubita kemm qed jibqa' minnhom fil-futur qrib. Naħseb li almenu b'xi mod f'kuntest ta' midja ippruvajna nippreservaw dan ukoll. Bħalissa għaddejjin numru ta' proġetti oħrajn minn barra Maltin li tnejn minnhom partikolari huma kunċetti ta' riċerka, wieħed minnhom ilu għaddej riċerka 17-il sena jonqsu 3 snin biex nagħlquha u mbagħad joħroġ fi ktieb u li se jkun ukoll adattat għat-televiżjoni. Xogħol ieħor ta' riċerka li ilu għaddej 11-il sena jonqsu 7 snin biex joħroġ fi 3 kotba. U hemm produzzjoni ta' 4 kotba, wieħed minnhom lest li ieħor qiegħed f'nofsu li se jkun dak li qed insejjaħlu jiena biografija astratta ta' bniedem. Xi ħaġa dwar Maltin. Mela, Maltin hija serje ta' kodba dwar personalitajiet propju Maltin u jiena tinsejħilhom Maltin fil-veru sens tal-kelma. Niddejjaq ngħidha però naħseb li għatanna kultura f'dal pajjiż u nagħti eżempju fejn l-affarijiet nagħmluhom tard wisq. U nagħti l-famuż eżempju ta' dak li pajjiżna tilef ftit ta' ġimgħat ilu, mhux persuna, qed nitkellem għal famuża tieqa ta' Dwejra, illi saru ħafna interventi qalu ħafna affarijiet għal tul enormi ta' snin, però jidher li ma kien hemm l-ebda preservazzjoni. It-tieqa ta' Dwejra niżlet u kif inħobb ngħid jien l-oġġett titilqu jitilqek.
U immedjatament wara, naħseb ukoll għax qamet id-dinja titkellem fuqha mhux aħna, bdejna li realizzaw li għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. F'kuntest uman naħseb li Maltin jiffoka fuq il-bniedem, fuq dimensjoni umana u dak ta' madwaru li ġabar tul iż-żmien jew f'kuntest ta' talent partikolari bħalma għandna llum, jew f'kuntest akademiku, jew fi kwalinkwa kuntest ieħor li jista' b'xi mod jiddistingwi jew joħloq differenza f'dan il-pajjiż. U jien naħseb li l-statement li b'umiltà ngħid ippruvajna nagħmlu permezz tal-ewwel volum meta għandna persuna li bis-sempliċità kollha, bl-umiltà kollha, però jasal illi jkun tant influenti f'pajjiż kull fejn jmur jiġbor nies miegħu u kulħadd jafu għal dak it-talent kreattiv li kapaċi jagħmel, minkejja illi bħasra ngħid ma setax ikompli l-iskola, naħseb huwa persuna ta' aspirazzjoni għalina l-koll ta' fej jista' jasal il-bniedem. Dr. Grima fil-introduzzjoni tiegħu semma li George Agius bħala George Agius tal-mużew. Fil-fatt George Agius ma kienx tal-mużew. Kien jilbes u għadu sal-lum jilbes il-beċ tal-mużew, imma minħabba f'regola li kella is-soċjetà tal-mużew illi biex tkun tal-mużew tkun taf tikteb u taqra u nifhimha għaliex dawk l-epoki ma ninsewx illi ċ-ċittadin Malti, in-nazzjon Malti, fil-perċentwal enormi tiegħu ma kienx jaf jaqra u jikteb. Is-soċi tal-mużew kienu hemm biex jgħinu biex jgħalmu b'dak li jafu huma skont dak li qed jaqraw, l-iskrittura, l-kumplament. Minkejja dan, jien nemmen li George minflok mill-bib għadda mit-tieqa wassal it-talent tiegħu biex eventwalment ma' żmien ġie milquh fis-soċjetà tal-mużew bħala dak li jgħidulu kooperatur, jiġifieri jkollhom laqat apposta għal dawk illi ma jkunux fis-soċjetà tal-mużew imma biex b'xi mod iħossuhom integrati fis-soċjetà tal-mużew. Dan huwa l-ewwel personalità fil-proġett Maltin. Jekk insemmi ftit fil-qosor biex ma ndumx niskużaw forsi qed nidher tintur. Il-biċċa xogħol ta' ktieb, il-ktieb għandu 4 taqsimiet partikolari. L-ewwel nett irid ngħid li l-ktieb għandu daħla partikolari ta' l-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta Marius Corriero Preka li hija pjuttost estensiva, però wkoll daħla ta' Kardinal Malti Agostinjan Prospero Grek, u hawnhekk insellem lill-kollegi tiegħi Fader Leslie u Fader Franco, illi oġbu jagħmlilna daħla, però daħla tal-Kardinal ma fiha xejn għajr tużana kelmiet. Il-Kardinal meta tlabtu biex jagħmilli introduzzjoni ta' dak ktieb, bat li lura jien se nagħmillek daħla eżatt fit-tifsila li George jgħid it-taqbil tiegħu. U d-daħla ta' Kardinal fil-fatt hija taqbila. Tajjeb. It-tieni punt, l-introduzzjoni tal-ewwel taqsima hija l-istorja umli ħafna, qasira ħafna imma intensa ħafna ta' George u x'għamel George matul ħajtu. U hija storja li minkejja nerġa' ngħid li qasira, però hija storja ta' vera, storja umana ħafna. It-taqsima ta' warajja tinkludi 15 l-intervista ta' personalitajiet Maltin u Għawċin li kitbu mid-dimensjoni tagħhom bħala awtorità fl-oqsma rispettivi tagħhom
dwar George jew inkella tipo studju fil-konfront ta' dak li kapaċi jagħmel George it-taqbil. U allura kitbu numru ta' professuri, president, isfijiet, hemm diversità ta' nies. U xtaqt li għamilna fil-fatt insemmi biss żewġ kwotazzjonijiet minn żewġ esponenti ewlenin li kitbu dwaru li sa nsemmi bħala fil-konfront ovvjament ta' l-iskop ta' din il-laqa l-lejla. Hemm it-taqsima tal-istorja ta' George imma storja bir-rakkonti viżwali, fotografiċi, illi mill-ftit li sibna naħseb illi provajna ntellaw bewetu ieħor ir-rakkont grafiku ta' dak li esperjenza George tul ħajtu iktieb jagħlaq bl-iktar taqsima li aħna kellna mill-pubbliku l-iktar feedback qawwi b'saħħtu hija l-aħħar taqsima ta' taqbil. Inġabru aktar minn 300 taqbila, ma nġabrux, jiġifieri dak kien hemm xi studju qabel, jiġifieri l-ewwel wieħed jien li ġieli frekwentajt il-birgu fejn joqgħod George, naf parrukkier partikolari u dak kellu ħanut illi madwar il-ħitan tiegħu kollu biċċiet ta' karti li kollegi ta' George kienu jittajpjaw hekk kif jisimgħu jgħid taqbila partikolari u kienu jqasmuhom bl-eluf fil-ħwienet kollha, Malta u Għawdex ukoll. U daw it-taqbil ħafna minnhom inġabru hekk. Ħafna minnhom inġabru minn kummenti li kollega tiegħi Doris Zammit kienet iddur ċertu postijiet jew titkellem anke ma' George u dejjem jgħidilha xi ħaġa ġdida. U dejjem u sirt naf li fil-fatt qed taqbil ġdid għax għaddew li kummenti ġodda, imma ktibt numru 2 mhux se jsir. Bażikament dak huwa l-ktieb. Li rrid ngħid fil-kuntest u nieqafaw ta' żewġ esponenti li sa nikkwota sirtiet żgħar minnhom li qegħdin fil-ktieb huwa il-kuntest ta' dak li isemmi il-professur Joe Frigieri fejn jgħid fost l-oħrajn. It-taqbil ta' George jidħol fit-tradizzjoni tal-poeżija orali popolari li ssiba f'ħafna pajjiżi mhux Malta biss. Hija tip ta' poeżija sempliċi, b'versi osra u bir-rima li tagħmel impatt immedjat fuq min jismagħha għax ma titlob l-ebda sforz biex tinftihom u li għalhekk tappella anke għal min ma jkollux skola. Il-professur Oliver Frigieri jgħid li George u speċi ta' annej li jesprimi ruħu spiritu pront, jiġifieri jivvinta versi bil-memorja. Professor Oliver Frigieri kompli kienu dejjem il-versi ta' 8 sillabi lottonari li huma l-versi tal-annejja popolari u li bih inkitbu bosta innijiet reliġjużi fl-Ewropa bl-istess vers Malti tradizzjonali huma miktubin diversi innijiet klassiċi bil-Latin fosthom it-Tedom u Stabat Mater. Naħseb li għad ħafna, skużawni li domt, nirringrazzjakom mill-ġdid u napprezza l-attendenza tagħkom. Grazzi. Għadna nkunu nies ta' qalb ħanina, ferħanin u bid-bissima. Għax id-dwejja ma jgħaddux għalina. L-alloċ jimmarka l-ħin, kolħat jaqbelu jgħix tajjeb, ħadd ma jaqbelu jgħix ħażin. Għax iż-żejt jitla fil-silma. Il-champions fil-qiegħ, il-ħażen kemm ukraħ, u t-tajjeb kemm sabiħ, u dan ħadd ma jisal merjeħ.
Mela l-billu eħx ħazin. Jaqbillek eħx tajjeb mux ħazin. Isemaw l-aħbarijiet tara x'jagħmel ħażin l-aħbar. Ġieli mort il-ħabs nkellem in-nies l-aħwa jien. Mhux darba u tnej. Meta kont nadni b'saħħti għax ta' għall-Lulju li ġej. 91. U qatt ma kelli ndaqs illum Alla jbierek, qatt ma kelli ndaqs illum. U ma taqbax l-istess. Ol dawk imsieken ħutna x'meta ngħaddem hemm nitlob għalihom, dawk proxmu bħalna l-aħwa ta'. Il-bniedem mal-ħażen m'għandix taqbel, imma l-proxmu titħobbu. Pereżempju jien nisma' l-quddies filgħodu. Il-patri li qaddes minnu jibda. Kif jibda minnu l-patri? Fil-quddiesa. Ħuti ejjew narfgħu ħtejjetna, hekk jibda. U mbagħad isimgħu. U mbagħad aħna ninsara għax jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijiet ħtija tiegħi bl-akbar tiegħi. Issa mbagħad tara, iħinna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem fejn? Il-ġenna l-ħajja ta' dejjem l-aħwa. Il-ħajja. U ħafna nies ma nafx għala jistħu jgħixu tajjeb. Meta l-ħajja tajba tanti sabiħa. Għax jien għamilta ma' kur xorta ta' nies. U għandi da żmien kollu, min jaf kellimt ma' nies. Għadni qatt ma smajt marja u raġel jgħidu l-ħajja tajba hija kera. Qatt ma smajt ta' il-kelma. Ella la ħadd ma jgħid li kera l-ħajja għax veru sabiħa. Mela la sabiħa għax nistħu l-aħwa nexu għal-ħajja ella sabiħa. Mill-ġiżemejn toħroġ il-fieħa u l-ħajja tajba kemm sabiħa. Maronesta. X'tagħmel maronesta? Iżejjen festa. U raġel ta' qalb sinċer, iżejjen fiera. Jew tikber, jew tixkien skont kif tuża l-irsien. Kliem tajjeb u ħelu kemm għandna x'nambuh. Kliem marru li weġġa' m'għandniex xirriduh. Żomm dejjem il-kalma. Inkwiet m'hemmx għalfejn. Għax isbaħ mill-paċa fid-dinja m'hawn xejn. Mela tħallax xirbaħlek meta jittanta, ħadd tkun tista' tifraq u tkanta, dik ħajja sabiħa l-aħwa. Tħallax xirbaħlek meta jittanta, ħadd tkun tista' tifraq u tkanta. Jiena meta kont żgħir l-aħwa, żgħir. Kelli dawk bej waħed u ieħor 15, 16, 17 kont nilgħab il-futbol. Onnu ta' ħut dawn li jagħbu l-futbol kemm ibagħtu biex jirbħu. U dawn l-atleti li jġerru. U anke daw tal-karozzi u tal-mutur li jġerru. Demmhom iċarxru biex jirbħu, ara kemm isabar kelma reb, issa l-aħwa. Meta d-demonju li veru jeżisti, jittantak biex tagħmel ħażen. Hekk ma ċċedix għal-ħażen, tkun qed tirbaħ. U hekk iċċedi l-ħażen, tkun qed titlef, ċaħjar tirbaħ jew titlef. Nerġajt mustaqxel dawn l-atleti għarxu aħjar. Ħotel eżis, 3 kelmiet fl-omer fl-immens. Il-kelma mħabba. Il-kelma rebħ u l-kelma tajba u nispjegawhom. Issa jiena veru ma nafx skola l-aħwa ta'. U ma nafx kif ġejx l-università. U l-università huwa post tas-serjetà l-aħwa. U dirrit ngħidilkom hekk intom titalmu hawn ġew l-aħwa. Għal kulħadd jiġi biex jitgħallem. U kulħadd ikollu f'moħħu li jrid jgħaddi mill-eżami. U dit talba ħuti mhux twila, ebdew għeduha u naċċertakom li tgħaddu mill-eżami. Tafu kif hija isimgħuha. Spiritu Santu. Jiena nemmen li inti tismani ejn ħaddi mill-eżami. Ħanerġa' nirrepetiha. U daħlu f'moħħkom dak li mlaħba. Spiritu Santu għax l-Spiritu Santu ħuti. Għadġeb meta minn rfa l-apostli għaġbu l-kulħat l-aħwa ta'. Il-qawwa tiegħu l-ispirtu tal-għaġeb u jiena mnuna ħuti. Jiena li qed nitkellem ma' fl-università. Ma naf skola biex tedda d-diskors tkun il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tgħidu dal-kliem l-aħwa ta'. Għax ma taqdax biex tgħidu. U dik żommu f'moħħkom.
ħan nispjegaw l-imħabba fid-dinja, l-isbaħ kelma lew fid-dinja hija l-imħabba. Imma l-imħabba ħoti biex tkun sabiħa tittoqta kif irid Alla. Għas San Ġwan ħoti, San Ġwan, taf xejn fuq Alla San Ġwan. Alla huwa mħabba, m'hemm xejn ta' tal-iżjed. Però l-imħabba ħoti biex tkun sabiħa tittoqta kif irid Alla. Skużawni li sa ngħid. Hekk ngħidlek inħobbok, u mbagħad nwaqqek fil-ħażen, dan hawnx qed inħobbok kif irid Alla, eħżet ta' tiġi. Għax hekk nħobbok kif irid Alla, jien nibżalik u inti bżalija. Wejlu ftit ħuti. Avukat għaref ħafna. Issa li jaħfillu miet. Imma għaref kien ħafna. Dan il-professur Akwalina għadu msemmi, għax dan kien jikta fuq l-nissawa dak l-aħwa. U kien Alla jaħfillu għaxilu mejjet. U kien tervesta fuq żewġ gazzetti. U kien jaf li ma naf skola. Imma ħuti, tafx qalli, issa da ħuti tafx fassidu xraħt minnkom l-aħwa taf. Tafx qalli, għax jiveru ma nafx. Jaf li ma naf skola, ma tafx qalli. Qalli dak li tgħid int, qalli laqas nisa skola ma jadwaħ. U bħaċ moħħi il-kelma. Għax bit tkellemek kol-kurax tal-Spiritu Santu, la, mux bieċa tal-aħwa, u biex għadni sejjarek. L-isptar fil-ħodu, bel-għalna Alla. Ma tletaw nofsen fil-ħodu, u norqot għassu xel-10 eskwart fil-għaxija, pero għarru f'sana nieħu sejjaw nofs, ismaħħa. U net il-lozarju, għax nemmen fil-qawa tat-tarb, net il-lozarju, ma l-4 eskwart nibda nitlob. Fil-5 noħroġ id-dar, noħroġ mill-bieb fil-dar. Mexja għal-pjazza, mux twila, xenamol faċċata darbtej joħrek, bej uħat joħor. U titlaq il-karozza fil-5, u nof sekund għadhom ma laqqux. Nasal il-bombi, jew il-bala kif tridu, għax jew bola l-bombi, jew. Ejwa, nasal il-bombi. Il-xofier drani ngħidlu fil-bieb waqqaf il-karozza għax nkellem l-istage, u qed iktallem l-istage, u ndum miexi. U hemm ċertu niżel għall-bombi ninżel bil-mod il-mod, biha. U mbagħad wassal niġu tinżel il-karozza mill-belt għalem, jgħaddu xi tliet għalem. U x-xofier drani ngħidlu issa waqqaf li, għax mhux fl-istage waqqafna xemm ma terdej, u tbiex idduru titjumej. L-istage għamluħ l-isfel, ma għamluħ fil-bieb, it-tulu. U x-xofer tran, ngħidlu s-saħħija wasalna qoddim il-bieb, drawni u jwasluni. Ejwa, mbagħad nidħol il-ġewwa, ikonna ħafna nies bil-qiegħda, ġew qablilna waħda u jien nibda. Jew tikber, jew tixkien skont kif tuża l-sin. Kliem tajjeb u ħelu, kemm għandna x'nambuh, kliem morru li weġġa m'għandniex xirriduh. Żomm dejjem il-kalma, nkwiet m'hemmx għalfejn, għax isbaħ mill-paċi fid-dinja ma' xejn. U l-ewwel qedtilkom ħutex ma komplejtix, dawk it-tliet kelmiet ħuti. L-aqwa tliet kelmiet, l-ewwel kelma, l-aqwa kelma hija l-imħabba, dik l-aqwa kelma fid-dinja l-imħabba, meta imma tittuża kif irid Alla biex tkun sabiħa l-imħabba. U l-kelma rebħ. Xejn mhu sabiħa l-kelma rebħ. Entom li tistudjaw, kulħadd jixtieq jaħdem mill-eżami, xi fisser meta tgħaddim mill-eżami? Qed tirbaħ, mhux titlef. Hekk ukoll diżommok magħkom dak li meta d-demonju jittantak biex tagħmel ħasen. Iċċedix għall-ħasen, għax hekk ma ċċedix tkun qed tirbaħ, u hekk iġed tkun qed titlef. Mela aħjar tirbaħ milli titlef, issa biex ma tawlux. Il-kelma tajba. Tedrissa biex inti ġejjin. Daw li jbiegħu l-affarijiet, jużaw għax il-kelma tajba biex ibigħu. Wieħed u tnej, ħan nibda donnu detaw biex ħanerġu, emma tħallin li tħannet laħwa ta' biex norikom da tliet kelmiet kemm jużawhom biex ikunu taġi tal-min jużawhom da tliet kelmiet. Neħdu l-daw li jbiegħu issa. Nibdew minn tal-karawett. Tadru biex aħna ġejn Ġorġu. Kif jgħid tal-karawett biex ibiħħa? Friska u tajba, innotaw l-kelma. Friska u tajba l-karawett, ma jiex friska u ħażina, friska u tajba l-karawett.
Tal-pastizi kif jajjad. Sħan xizjed. U tajbin, jużaw il-kelma tajba. Tal-ġelati kif jajjad. Tajbin il-ġelati. Tal-irkotta kif jgħad biex jibieħħa. Għax kien waħed il-birgu jibieħ jinkot nufaq il-ħaxix mela konzet la bel-ħmkalli ħmar għal-ħwa ta' kont imur il-pritkalija immun nix il-ħaxix u bekk ma naskola jen l-ħwa ta' għax tfal konna 13, eċna 9, metu 4 bejbi naflom mitrobbi tfal jen. Ejwa, meta kelli 13 sena, missieri daħal it-tarsna u bdejt nbeħ ħaxix waħdi, ma stajċ immur skola, ma kienx obbligatorja l-skola. Qed insemmi 65 sena ilu. Kemm mela, xi 7 sena ilu, xi 75, għax għalaq disejn. Ġifri, 70 u disejn jiġu 20. Imma insomma biex tħassar ta' tul-gomma. U kont immur ma' missieri meta qabel kien nitfani taħt il-garetta hawnhekk fil-bennina. U kont drajt l-anke nixxel ħaxix mill-pritkalija waħdi, ġifieri mbagħad drajt. U bekk ma naf skola jen. U ħafna nies ta' bis-serjetà jafu li ma għax instess ngħid li ma naf skola. Però Alla tan il-veru skola l-aħwati. Tiel il-veru skola. U dawk it-tliet kelmiet ħuti żommuhom. Għax jagħmlulkom ħafna ġid. Il-kelma mħabba, ma hux prezza. Il-kelma rebħ, saqs il-dawl l-atleti kemm jitħabiha l-kelma rebħ għal kemm jitħablu biex jirku. U l-kelma tajba. Issa, kemm ilu li għaddiet l-ewwel tas-sena. Nies nintamu is-sena tajba. Li lek ikoll, il-kelma tajba. Illum, per eżempju, ma xi ħadd. Il-bam mintek ġurnata tajba. Ġifieri hemm ħafna xi tgħid, jużaw ħafna nies il-kelma tajba. L-atlet jeżommhom f'moħħkom ħuti, jagħmlukom ħafna ġid. Allura nkun ikun l-isptar u jiena nħobb nħallat il-kelma. U kien ikun hemm min jgħid li George, għadek tafa tal-baħar, di għada tajba l-aħwa tiegħi, kien hemm professur darba u rrid jiktibha, ibni, minn ħażebbuċ, ismuha. Għasema ngħidek u ħoxbitu da professur mhux bħali ta' ma naf skola. U da għadek ismuha. Baħar ja baħar, kemm inti kbir, fis-sajf kwiet u fix-xitwa qalil. Eluf ta' vapuri jiġru fuqek binaru bil-lejl. Baħar ja baħar kemm għamlek kbir il-mulej u jieħdu kemm jieħdu minnek il-bnedmin donnu ma ħadu xejn. Il-kobor tiegħek bla tarf u bla qis. Baħar ja baħar inti lejxin ta' ħafna nies. Mifrux mad-dinja, kulħadd jaf bik. Imbierek dak li ħalqek għandu jgħid minn semmik. U kif inti miżut b'kull xorta ta' ħut, fanfri, lampuki, kavalli u sawrel. Mazzola u rajja gringu gattarel serranu briqa ġwapi u warznel. Kaħli u spalli marina u msel. Xilab u sargi muletti u paġel kam dofli u tamarritzi u warzel. Fekruna u qarni tal-istuffat u mħar sabiħ u waħħal mal-blat. Sorra u ton den filu biex-xispat. Sitxu klamari u makkofin tajja parftajja u rundunel fil-ricċu tajjar. Skorfon waraġja skolu l-qawsalla. Kem fiħu sabiħ il-bahar imberik alla laċċa u traċni. Balina u gabdol bużulli umsaten u artikli mal-moll. U meta ninżel mill-menti tiegħi fil-qieħ, nara ċerna ħarja mill-bejta mdawra bil-friħ qalb il-qrol l-aħmar sabiħ. Bebbux kull kwalità, la ġuża bil-mot il-mot timxi nara. Gambli fil-ħaxix u fil-ramel l-ixkal. U granċi u grottli fix uq ta' xijar. U paċi u ġieti nishtaqilkom ħajja tajba mill-aħjar. Trill, bonnu mengus, kolħat jaħob jaċir bil-ħut, lanke l-qattus. Għaringu u nċofa, salamuru bakkaljaw, u bil-kelbel bahar nispiċċaw, ċapxu xaċaċbu l-skorjajna l-għawa. Essa, il-sienek ieġġa ħalqek, faħħar biħħajjal minn il-dak l-ħalqek. Jienek nisma b'nilem jidaj, nikkorġaħ bil-ħlew, mux niksru, bil-ħlewa.
Il-sienek zejdu bil-ħlew, mbagħad toħroġ il-kelma minn ġewwa. Semmu f'moħħkom il-kelma. Il-sienek zejdu bil-ħlew, mbagħad toħroġ il-kelma minn ġewwa. Jew tħallax jirbaħlek meta jitlanta tkun tat tifraħ u tkanta. Hekk ikun jidaj u nikkorreġih. Jgħidli George, ħallina xejn ma nemmem xejn. Isimgħu. X'taħsbu li ngħidlu jekk jgħidli ma nemmem xejn? Mhux biex niksru sa ngħidlek. Ngħidlu qed tikdeb għax jiena nkun ċert illi sa jgħidli la qed tikdeb, illa qed tgħidlek. Ngħid x'int qed ma temmem xejn. Hekk ma temmem xejn. Mela kif semmejtu l-Alla ma temmem xejn? X'inhu jgħidli għandek semmejtu issa. Ngħidlu ma semmejtux biex tfaħru. Semmejtu mod ieħor. Ħartu lejja. Kossi ħasru. Itlob għalija ġo għax iġi nseħ, iġibu daru mal-ħajt, ma jistajx jirdu da. Ekkejt ma nemmem xej għida jiballek bil-Madonna, mux bil-fost emmen da, bħem xaħġa. Imma mux għati esemmijom biex waħħarom. Esu, mux għati nsemmi, jislaħwa. Imma dala għetnejt, għat ħafna fejkot naħdem u lemma la u laħwa da, jiġru dal-affarijiet, għedin niftem. Issa, jie oħra. Għax dal għetnejt kollu niftakru li għanna nsara laħwa. U iktar ma teħx tajjeb, iktar teħx kontenta laħwa. Hemm il-kelmet tal-anġli, mux bl-edmin tad-dinja, x'qalunna l-anġli tas-sema. Glorja l-Alla fuq tas-smawiet, u paċe fl-art lil min paċe laħwa. Il-bnem ta' rieda tajba. X'inhija rieda tajba? Hekk temmen fallu bdieħ biex wada ħajt mur dawdieħ u tibda l-ġenna minn dinja stess, jena mux bela l-Natalla tal-Madonna. Hekk nemmin sultani lili, jien dak il-ħan stess naħfillu. Għala tgħid li George. Għax u jrid jaqra dik mhux jien, l-offiża mhux ta' min inċever ta' min jagħmelha. Issa, isimgħuha l-oħra. Hekk għax kultant it-tagħliema sabi u min jgħidlek, għax jedu għatan li il-kelma, dan ħadd ma marru ġew. X'ingħidlek li mejda ħadd ma marru ġew għax jużaw għall-kelma din istax, bħal speċjalak qasna men li hemm il-ġenna u nfendi ħadd ma marru ġew. Għax mux ħafna li ma jemnux laħwa, ta' mux għetnet għalikom, imma nintaqma dal-affarijiet, ta' laħwa. Għax l-uftit kont qiegħed l-isptaraw, fejmur, u kien hemm soru, għart li għax għalli, kien hemm raġel, hemm ġal l-isptar ta' x'Alla. Alla George, Alla soru, ma Alla veru jeżisti. Għax kelma diex waħda li, veru, biex kont taf minnu Alla ħuti, titħares lej x-xemx. Lej il-qamar, lej il-kwiepeb u lej dak il-bahar 5 darbiet ikbar mill-art il-bahar l-aħwa, 5 darbiet ikbar mill-art, il-wixtiju, 5 darbiet. Dak għamlu ħassajjeda biex għor s-sadu fuqu, u kont nisma' il-San George preka, u beda kien tkellem fuq Alla Don George, taf kif nsemmiħ Alla Don George, kont qed mussa ta' Alla ballu iktar ma' 50 sena, għax ilu 55 sena għal fuq mexxem xogħol kwiepeb Don George kien jixjaqlu. Kien jgħidlu jekkal, Sinjur Alla, inti ma tidirx, imma l-opri tajdek jikxfuk. Bil-fos, jena l-ankek nara l-lek, essa ent minn int u inċint. Nista ngħid ma kellik xommok int, nista ngħid ma kellik missierek, qed narak. L-opri tajna jikxfuna ħuti, minn ma jriġu ma jemmix dak ikun ksuħat, u ksuħat tajben arġilat laħwa. Issa, għax forsi jenna ħafnux. Pero laħwa, dik żommu f'moħħhom. L-alloċ jimmarka l-ħin, kulħadd jaqbillu għex tajjeb u ħadd ma jaqbillu għex ħażin. U intom ħuti nisawwir ġieli kolkom alloċ f'idejkom bħal m'għandi iftakru fiha. Iftakru ħuti kemm sabiħa l-ħajja tajba. U għax ma kompletik dak li jgħidli ħadd ma roġi. X'in jgħidlu jekk jgħidli hekk? Ngħidlu inti temmen fi Kristu, jgħidli nemmen iktar minnek, nħobbja ġrejja, nħobbja ġrejja temmen iktar minni. X'ġraru Kristu ħuti? Temmen li mitfuq is-salib Kristu. Jgħidli mela ma nemmenx li mitfuq is-salib. X'ġralu meta miet Ġesu Kristu fuq is-salib? Miet. Ġara mbagħad meta miet. Difnuh, issaw sa jitfixkel. Għal jemmen iktar minni sa jitfixkel. X'ġara meta difnuh? Temmen li għammel mewt. George l-onnok jgħidlek għawr qatnista. Għax hekk temmen li għammel mewt, la miet. Or xosta, la għal-naxem, hekk ma temmenx dak, il-min tittemmen.
Għax minn moħħu fil-ħażen ħuti, għodu attenti l-aħwa ta' għax hawn ħafna tfixkil, minn moħħu fil-ħażen. Id-demonja kif tantom u ħallek mill-ġenna ġej bil-ġenna dan minn marruġi, għalhekk sajt semmejta dal-kurċefis. Għax waqa, għax ma temmen Kristul minn tittemmen. U nedilhom ta' jennis, ma nqos nibda xejn. Nedilhom jien mhux sa naqba ħaj. Għax mut żgur, ħa sa tmutu intom, mhux mut. Ftit twila deqa, basta ta' tkun tagħna l-aħħar kaxxa l-aħwa. U minn imut xejn ma jkollu fil-but, l-aħwa xejn ma jkollu fil-but, isimgħu. Allora, il-bniedem meta tgħidlu kelma forsi domnu. Il-bniedem la meta tgħidlu dal-kliem jagħti kasu. Għax il-bniedem għandu moħħ. Allora, ismaħħa. Lejduni għaf, għax nkella ħafna. U jena skużawli, imbatel anke l-blawrina laħum, u stamel l-inspektor, munamel għax għal-birgu, għanna naħseb sejja, ek ma nsebux it-trafik. Mill-lin għasan għanna 3 kwarti biex ma nejt sejja, ismaħħa, għem, it-tifla tuħti jem, it-tenni nara. Ejwa, ismaħħa. Imma ma kif jiġina f'moħħi dar-kjem, għemnu n-raħwa, mux kien qed nitkellem. U dal-jiet ħuti, għatu kasu, ismaħ, sanaqta ta' dal-jiet. Allora jina mut. Dawk in-nies hekk ittantom minn moħħu fil-ħażen u ħadd jaqpa' fiha hekk ittantom id-demonju, għax id-demonju jeżistu ħuti. Ħadd mu marru ġew da memori u dik ta' Kristu żommuha. Għax hekk ma tagħmel kull meta qed tilhom issa jien sa ammut għax ma taqbad. Qed tilhom jien hekk la sa ammut. U nerġa' niġi fid-dinja għax ma jgħidu ħadd ma mar ġew. U jien qed inġibed hekk jien sa ammut. Hekk nerġa' niġi fid-dinja jien. Minn moħħu fil-ħażen taf xi jgħid. U mela mhux veru George Schmidt, għax kollha skużinni, hekk jgħidu rawħ l-apostli marru jgħidulhom li serquh u tawhom il-flus biex ma jgħidux l-irġox ta' dawk twerru x'ibqa jgħidaw. Iġwaqqa dawk marru jemnu. Għax il-fida ħuti hija l-akbar skola li jaħstajtek Alla l-aħwa ta'. X'jistwa li wieħed ikun jaħu box lingwa l-aħwa. U mbagħad ma m'għandux l-iskola ta' Kristu, x'ismux qed ngħidlek f'Muni, meta qed ngħidlek l-aħwa. Għad Ġesu għalimna x'iswiru l-bniedem hekk jakkusta d-dinja kollha taħt għalihom mbagħad jitlef ruħu l-aħwa. U l-bniedem ta' veru nisrani, meta jemmen xemmen għadda l-ħajja l-aħwa. Mela naħseb inna ħafna, paċi u ġid jien nixtaqilkom u ħajja tajba mill-aħjar, issa sa jkolli nieqaf biex bilkom u lejn id-dar. Nirringrazzjakom u nsellmilkom kwajfinarkom u xfilmolkom pli s-sodakom l-aħwa. Tistennew xilli noqgħod inqabbel għax ma ninqalax daqs George skur. F'din it-taħdita f'dan l-intervent tiegħi ħankun qed inħares lej 3 punti ewlenin. It-tradizzjoni orali mużewmina biex nifhmu aħjar il-kuntest ta' George Agius, il-kuntest li ġej minnu biografikament. Se nkun qed inħares ukoll it-taqbiliet ta' George bħala espressjoni ta' sens komun, din issa ħanikwalifika iktar il-qudiem, u l-eċitament il-gost ta' reċitazzjoni, il-gost ta' tqabbil, il-gost li l-udjenza tieħu meta tisma' it-taqbiliet jew għanijiet bħal ta' George tal-mużew. Mela, x'kienu l-influenzi ta' George Agius? Kien attiv ħafna fix-xirka tal-isem imqaddes Talla u fis-Soċjetà ta' Dottrina Nisranija fil-mużew. U dawn iż-żewġ għaqdiet nemmen illi iffurmaw ħafna, għennuh ħafna anke fil-ħiliet tiegħu sabiex iqabbel, fil-ħiliet tiegħu sabiex jirreċta dawn it-taqbiliet quddiem in-nies. Ma' xirka tal-isem imqaddes Talla kien idur ma' ċertu patri Angeli Kuvella, il-mexxej ta' din l-għaqda, u kienu jduru skejjel, klabs tal-futbol, kazini, u hemmhekk kellu l-ewwel inkontri quddiem il-nies, quddiem il-folol. Sewwa barra minn hekk ta' kull sena wkoll kien jindirizza il-kungress li kienu jorganizzaw quddiem folol kbar. U naħseb dil-formazzjoni jenitu lil George sabiex jaraf x'udjenzi għandu qudiemu u kif għandu jindirizza dawk l-udjenzi. Però l-iktar li nsib interessanti mbagħad hija l-esperjenza tiegħu fil-mużew. Sewwa
laqda li silfitu propju l-laqam tiegħu kif spjegaw qabli George tal-mużew mhux tal-mużew, huwa kooperatur mhux soċju. Imma nemmen li tant kien influenzat minn din laqda illi silfitu dan il-laqam. Barra minn hekk inkammil l-esperjenzi tiegħi bħala żagħżugħ nista' nirrelata ħafna ma' tradizzjoni orali mużewmina kif qed insejħilha hawnhekk. Mela, x'irid infisser l-ewwel nett meta ngħid tradizzjoni orali mużewmina. Għal min kien il-mużew jaf illi ħafna mit-tagħlim trasmess fil-mużew jiġi trasmess oralment, fil-waqt illi tingħata ħafna importanza ma naħsibx li ħadd qabbel di laqas. Ġiet titgħallem iva. Fil-waqt li ħafna mill-enfasi li ssir fit-tagħlim fil-kuntest mużewmin isir fuq il-qari, fl-aħħar mill-aħħar dak it-tagħlim jiġi trasmess oralment sewwa. Infatti ta' kuljum is-soċji ikollhom laqat li jissejħu laqat tal-assenjatur illi fihom ikunu assenjati suġġetti partikolari bħall-istorja tal-Knisja jew l-ħajjiet tal-qaddisini jew l-pedagogija u jitrasmettu oralment dak li jkunu tgħallmu lill-bqija tas-soċji. Sewwa mela jkollok soċju li jtgħallem fuq tali suġġett u dak is-suġġett jgħaddi oralment lis-soċji l-oħra. Barra minn hekk ħafna mill-forum ta' kitbiet ta' Dun George ma' forum intenzjonati sabiex jinqraw jew jiġu rreċtati sabiex jitkantaw. U fosthom insibu it-tislimiet, pereżempju lil San Mikiel u l-Anġli, hemm ukoll dawk li Dun George jsejħilhom gabinetti ġabra ta' stejjer osra appuntu maħsuba sabiex jiġu rrakkuntati. Hemm xi kantiki u salmi u talbi ieħor. Illi fihom infushom huma ġeneri li jitolbu li jiġu trasmessi b'mod orali. Mela meta ngħidu li George huwa tal-mużew, qegħdin nimplikaw ukoll dawn il-ġeneri kollha li fihom infushom jitolbu ċertu stil orali. Punt ieħor illi naraħ importanti ħafna għal kuntest mużewmin u l-importanza li tingħata lill-memorja. Sewwa, li hija kwalità oħra li tintrabat ħafna ma' tradizzjoni orali. U niftakar li fi żmien il-mużew kien ikollna dak li jsejjaħ l-eżerċizzju memorjali li kien eżerċizzju li fih superjuri u l-prifett jistaqsi fiex tiftakar meta għall-argument tara tliet persuni miġbura. U kienu jsiru fili fej wieħed wara l-ieħor il-membri preżenti kienu isemmu episodju bibliku. Il-ħfief kienu jkunu dawk tat-Testament il-ġdid, it-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq il-muntanja, Ġesu mad-dixxipli li Emmaus, eċetera, eċetera. Imma aktar ma jgħidu nies, iktar tibda titqal il-ħaġa, wara dak li jkun irid iħaddem iktar il-memorja sabiex jaħseb f'episodji iktar oriġinali, f'episodji mit-Testament il-qadim. Hawnhekk jidħol l-element ta' logħba. X'episodju bibliku nista' nsemmi jien li daw it-tnejn ta' qabli probabbli ma jsemmuhx. U dal-element ta' logħba, dal-element logħbin, dal-element ta' kompetittività minn ħajsemmi episodju li ħadd ieħor ma semmihx, naħseb huwa punt ieħor importanti ħafna tradizzjoni orali. Naħseb li jekk hemm xi ħaġa fit-tradizzjoni orali li fiha x'niggustaw huwa proprju das-sens ta' logħba, das-sens ta' kontestazzjoni. Narawha anki fl-għana. Fl-għana tal-banju pereżempju fej dak li jkun wieġeb il-xulxin u tipi oħra tal-għana fej ikun hemm dil-botta u risposta. Mela ħalli nkonkludi daqsxejn fuq di tradizzjoni orali mużewmina. Naħseb il-Mużew il-George aġustaħ dil-predispożizzjoni għall-oralità, dat-taħriġ fil-memorja u anke das-sens ta' logħb, das-sens ta' gost, ta' kompetittività bil-lingwa. X'kelma nista' nqabbel ma' tali kelma? X'gost nista' nieħu jew x'gost nista' nagħti lill-udjenza tiegħi. Fil-parti li jmiss, ħanaqbad suġġett daqsxejn differenti minn dak li semmejt s'issa. Imma relatat ukoll fl-istess waqt. Ħankun qed inħares lejn it-taqbiliet ta' George Agius bħala ġabra bħala espressjoni ta' sens komun ta' poplu. Meta ngħid sens komun, qiegħed nirreferi għad-definizzjoni li jagħti Clifford Geertz. Clifford Geertz ma jħares lejn is-sens komun bħala
verità li ma titbiddilx, imma jħares lejn is-sens komun bħala kostruzzjoni storika, bħala kostruzzjoni kulturali. U jagħti diversi eżempji, ħanġib l-eżempji li jagħtiju sabiex niftehmu aħjar. Mela, kulturalment ngħidu li jekk toħroġ barra fix-xita ħatimrat. Sewa? U għalina din hija xi ħaġa li hija ovvja, hija sens komuni li jekk toħroġ barra fix-xita ħatimrat. Però kulturi oħra jafu jgħidulek illi jekk tkun esposta l-elementi ħassir iktar b'saħħtek. U għalihom dik hija xi ħaġa ovvja immens li jekk tkun esposta l-elementi ħatikber iktar b'saħħtek. U maż-żewġ affarijiet differenti ħafna. Min jgħidlek jibqa' ġewwa għax timrat, min jgħidlek oħroġ ħalli ssir iktar b'saħħtek. U għaż-żewġ kulturi differenti dawk iż-żewġ affarijiet huma sens komun, però huma żewġ affarijiet opposti fl-istess waqt. F'dan is-sens, is-sens komun huwa kostruzzjoni kulturali, kostruzzjoni storika. Eżempju ieħor li jagħti Geertz huwa dwar l-intertestwali. Kultura A tgħidlek li jekk għandek tarbija intersesswali, tagħmel intervent mediku biex iddaħħalha f'dik il-kaxxa li l-iktar li jidrilha li jixirqilha. Geertz iġib eżempju jidhirli bil-kultura Amerikana. Kultura B, it-tieni punt, jgħidlek illi persuna intersessuali hija żball talla, żball tal-ħallieq. Jaċċettawha kif inhi, imma jgħidulek li hija żball tal-ħallieq. Filwaqt li kultura C tgħidlek illi persuna intersessuali hija don mismewwiet, hija grazzja mismewwiet għax għandha l-aħjar taż-żewġ sessi. U daw jispiċċaw f'qadiet mhux talli tajbin u privileġġjati, anzi privileġġjati ħafna. Għax il-familji iċedu, jekk familja jkollha persuna intersessuali fiha, iċċedi l-ġid tagħha sabiex il-ġid tagħha jiġi mmaneġġjat kollu minn dik il-persuna intersessuali. U għal kull kultura, għal kull eżempju minn dawn, in-nisa dik il-kultura jħarsu lejha bħala xi ħaġa ovvja. Fl-ewwel każ li tagħmel intervent mediku, fit-tieni każ li tqis persuna intersessuali bħala żball tal-ħalli u fit-tielet każ li tċedi ġidek lill-persuna fil-familja illi hija intersessuali. F'kull każ għandna riżultati differenti ħafna, imma f'kull każ it-tali kultura tieħdu bħala sens komun. U jekk imbagħad inħarsu lejn it-taqbil ta' George Ajus, niltaqgħu ma' xi ħaġa simili ħafna. Sewwa, kulturalment nemmnu li jekk tgħix ħajja ħażina ħadd tmur l-infern u noħduha bħala sens komun u din George Ajus jesprimiha fit-taqbil tiegħu. U nemmnu wkoll li jekk tgħix ħajja tajba ħadd tmur il-ġenna. U din hija xi ħaġa ovvja wkoll fit-taqbiliet ta' George Ajus. Mela meta ngħid li taqbil tiegħu huma espressjoni ta' sens komun, u f'dan is-sens li qed nitkellem fuq is-sens komun. Ħankun qed inħares lejn xi eżempji, anzi, dan l-eżempju huwa l-eżempju li ġibtilkom jien, anzi, li jekk tgħix ħajja tajba ħadd tmur il-ġenna u jekk tgħix ħajja li mhix tajba ħadd tmur l-infern. Xi kwalitajiet jagħti Clifford Geertz lis-sens komun, lill-espressjoni tas-sens komun, ta' dak li nqisu bħala sens komun. Huwa jgħid li hemm sens ta' hemm element ta' naturalezza, il-mod ta' kif nesprimu dak li huwa sens komun għalina joħroġ b'mod naturali ħafna, hemm element ta' prattiċità, hemm element ta' trasparenza, nuqqas ta' metodiċità u aċċessibilità. Ħanibdew bl-ewwel kwalità li jagħti Geertz, in-naturalezza. Kif jikkomunika das-sens komun George bit-taqbil tiegħu b'mod naturali? Jagħmel dan billi jassumi li jitkellem fis-sem il-Maltin kollha. Juża l-ewwel persuna plural. Jagħmel dan billi juża anke mistoqsijiet retoriċi. Għala, ma nistennewx tweġiba li għal mistoqsija retorika, u George Ajus jagħmel l-istess ħaġa, jsaqsi mistoqsija mingħajr ma jistenna tweġiba, għax huwa sens komun xi tweġiba ħankunu qed nistennew għaliha. It-tieni punt, it-trasparenza, dik li Geertz isejjaħ tinnes.
Din il-kwalità tintrabat mill-qrib ma taqbilha. Hemm sens ta' immedjatezza u hawnhekk inkomplu nenfasizzaw ukoll li l-verità ma tinsabx fl-imkejjen iktar moħbija tad-dinja, ma tinsab fl-iktar affarijiet ovvji, fl-iktar imkejjen ovvji. U għanek ġibtulkom ukoll xi eżempju. F'dawn l-eżempju li ġibt jissemma l-ikel huma argumenti li ma stax targumenta magħhom essenzjalment għalax huma sens komun għalina. Kwalità oħra li max niddedika slajda li hija il-prattiċità fis-sens li mhux li tkun utilitarju, mhux f'dak is-sens, ma fis-sens li għandek tiftaħ għajnejk għal xi ħaġa, għandek tikber. F'tas-sens Geertz jgħid li s-sens komun fih element prattiku. Hemm ukoll l-aċċessibilità. U naħseb slide, skużawni. Bliema mod it-taqbiliet ta' George Ajus huma aċċessibbli. L-ewwel nett ma qgħodx noddhom hija biss impressjoni. M'għandi l-impressjoni li t-taqbiliet ta' George fihom ħafna iktar similitudnijiet milli metafori. U naħseb dan jgħin sabiex jagħmel taqbiliet ta' George aktar aċċessibbli għan-nies. Jgħinu billi similitudni tippermettilu iżid sillaba jew tnejn fejn jeħtieġ. Ġifieri hemm dak l-element tekniku. Ma barra minn hekk is-similitudni tagħmel it-taqbiliet tiegħu aktar aċċessibbli. Għax meta nużaw metafora, hemmhekk dak li jkun jaf irid jaħseb aktar sabiex jasal għaliha. Ovvjament qed nitkellem b'mod impressjonistiku ħafna. Anki minħabba li George Ajus juża iva metafori fil-kitbiet tiegħu, però ħafna drabi l-metafori li juża mbagħad huma metafori mejta, huma klixejiet. Metafori diretti ħafna meħuda mill-lingwaġġ metaforiku li aħna diġà imdorrijin bih. Il-taqbiliet tiegħu huma aċċessibbli wkoll għax jitkellem il-lingwaġġ tan-nies. U allura ma jiddejjaqx jużalek espressjonijiet bħal gas down, all right, jużalek anke prodotti lokali bħal kini, birra, imbit, isemmilek l-steering, id-driver, u huma kollha kelmiet li n-nies jużawhom fil-lingwaġġ ta' kuljum u li George allura mhux ħawet jiddejjaq jużhom huwa wkoll. L-aħħar kwalità li Geertz jorbot mas-sens komun hija innuqqas ta' metodiċità. M'hemmx formuli stabbiliti, paradigmi studjati u dottrini formali ħafna. Infatti ħafna mis-sens komun insibuh f'ġeneri aċċessibbli ħafna. Bħal epigrammi, wil, aneddoti, anki ċajt. U dan nuqqas ta' metodiċità insibuh ukoll fil-mod formali jew nuqqas ta' formalità li nsibu fit-taqbiliet ta' George Ajus. L-aħħar sezzjoni, l-eċitament, il-gost tar-reċitazzjoni. Michael Baxendale jitkellem fuq il-fatt li sabiex tieħu gost biċċa tal-arti, anzi sabiex pittur jikkomunika b'biċċa tal-arti, irid jitkellem il-lingwaġġ tal-udjenzi tiegħu. U jekk l-udjenzi tiegħu mhumiex imħarġa sabiex jarfu ċerti affarijiet, inutli jinkludihom fix-xogħlijiet tiegħu. U jienu naħseb daqsxejn fuq dak li jgħid Baxendale u anke Geertz f'ċerti momenti jienu naqra tal-intervent. Ħassejt li l-mistoqsija li kelli nsaqsi li l-nifsi ma kienitx xem fit-taqbiliet illi jagħmilhom kreattivi, xem fit-taqbiliet ta' George Ajus illi jagħmilhom kreattivi. Minflok saqsejt jien bħala semmieħ u bħala parti mill-udjenza, x'nistenna li nisma' f'reċitazzjoni ta' taqbiliet.
x'inhu ma l-aspettattivi tal-udjenza. X'faħar mill-aħħar l-udjenza huma dawk l-affarijiet li taf bihom li diġà hija predisposta għalihom li ħadd tkun qed taqbad l-ewwel u qabel kollox. X'inhu ma l-affarijiet li l-pubbliku Malti se jkun qed ifittex f'dan l-ispazju li għal ftit mumenti qed jinbidel għal finijiet tar-reċitazzjoni. Għal-reċitazzjoni ta' taqbiliet. U naħseb waħda mill-affarijiet li forsi nistennew illi jkun hemm versifikazzjoni partikolari. Oliver Frigieri jisemmi l-vers ta' 8 sillabi. U naħseb aħna bħala udjenzi sabiex nieqfu ngħidu isma' hawnhekk għandna reċitazzjoni ta' taqbiliet, naħseb bħala udjenzi nistennew li jkun hemm dik it-tip ta' versifikazzjoni. Jien niftaħa daqsxejn iktar minn Oliver Frigieri. Jekk naraw daqsxejn b'mod sistematiku taqbiliet ta' George, naraw li b'mod ġenerali għandna versi bejn 5 u 8 sillabi. Sewwa. Enka mbagħad għandu xi taqbiliet li huma itwal ta' 12 il-sillaba, ma enka jekk kellna nħarsu lejhom sew, naraw li fil-verità huma 6 u 6 jew xi ħaġa hekk. Mela dak wieħed mill-punti dwar l-udjenza. Kif tara fl-udjenza li jisma' hawnhekk waqafna u ħanieħdu gost b'taqbila. Għax tibda taref dawn l-affarijiet fosthom tulijiet li diġà hija familjari magħhom fit-taqbiliet infushom. It-tulijiet George juża diversi tekniki sabiex jistabbilhom. Xi kultant iddaħħallek vokalità li ħen fuq quddiem sabiex iżidlek sillaba, pereżempju iftakru jew iftehmu flok ftakru ftehmu. Drabi oħra jinqeda bil-polisindato, skużawni, jinqeda bil-polisindato sabiex iżidlek dik is-sillaba oħra u jagħtina versi li l-udjenzi jkunu qed jistennew, jagħtina tuliet ta' versi li l-udjenzi jkunu qed jistennew. Drabi oħra jinqeda bir-repetizzjonijiet tal-kliem sabiex jilħaq dawk l-ammonti ta' versi li jkunu qed jistennew l-udjenzi tiegħu. Barra minn hekk, u naħseb din hija essenzjali fil-każ tat-taqbiliet fil-gost li tieħu l-udjenza jew tistenna li jinħoloq dal-ispazju ta' reċitazzjoni, hemm ir-rima illi ħafna drabija imqabża jew imbowsa. U hawnhekk ġibtilkom ukoll xi eżempji. Ir-rima xi drabi tintuża sabiex taqqat kollox. Sewwa. Ġieli ma jkunx hemm loġika semantika f'dak li qed jgħid jew iqabbel dwaru, allura iffittex li jinqeda bir-rima sabiex tagħti loġika sonarja lil dak li qed jgħid, sabiex tpatti sabiex timla l-vojt għal nuqqas ta' loġika semantika. U bħala eżempju hawnhekk ġibtilkom, insomma, sajt ma ġibtu xejn għax semmihulna u stess qabel ma telaq. Min jgħix tajjeb qatt ma jgħali u kemm jixraqlek in-nuċċali. Żewġ affarijiet li m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' xulxin, però dak in-nuqqas ta' loġika qed jagħmel tajjeb għalih permezz tar-rima, għax qed idaħħal loġika sonorja f'dak il-każ. George Ajus jinqeda b'diversi tipi ta' rima, anki sabiex jgħin il-memorja, ħafna drabi jinqeda b'rima li hija bbażata fuq suffissi, fuq suffissi pronominali, fuq suffissi ta' plurali u hekk ħalli jiġuh iktar malajr. Jinqeda wkoll b'rima perfetta, f'dal-każ għandna l-eżempju ta' ħalqek b'żewġ tifsiriet differenti iva. U jinqeda wkoll b'rima popolari, b'rima li diġà hija magħrufa min-nies u li n-nies jiċċajtaw biha. U dawn l-użi differenti tar-rima jgħinu anke sabiex joħroġ bihom b'mod iktar naturali u fil-każ ta' rima li tkun qed tibni fuq rima li diġà hija magħrufa, hemmhekk taqbiliet jew kunu qed isiru iktar aċċessibbli. Li torbot anke ma' dak li argirs fuq l-aċċessibilità tas-sens komun, tal-espressjoni tas-sens komun. Prattikament dak kollox min-naħa tiegħi. Hemm ukoll xi taqbiliet li fil-verità ma jaqblux. Ma f'dak il-każ għandek mekkaniżmi oħra illi jgħinu fl-unità tal-espressjoni partikolari. Dak il-każ għandek ir-ritmu jew parallelizmi oħra li qegħdin jiffunzjonaw flok ir-rima. Dawn huma s-sorsi li użajt.
Nirringrazzja minn barra id-Dipartiment u tim li ħaħsib li traduzzjoni orali, nirringrazzja Robert Oloisio li għeni fil-kas ta' diskors relatat mal-mużew biex nkun kemm jista' jkun preċiż, ir-Raxel, l-esperta fuq l-għana. U il-Lejden u Samuel Grima tal-li għal-ġumatej permettu li nisraq ilhom ġiex kodba mill-librerija tagħhom. Jekk kun hemm min jibgħat li xi feedback fuq dak li qed jew xi korrezzjonijiet sabiex inkun iktar preċiż, napprezza li tibatuli, mhux ħaniddejjaq. Adrian, dak kollox minn ħadd tiegħi. Fidejk nagħti. Tajjebek? Da? Dak biex rekordjat, dak biex nistamma. Mela da. Nwassalek, tajjeb? Kuna tismani? Mela, ħanibda bil-grazzijiet l-ewwel. L-ewwel net ħanibda minn Adrian, għax ma semmix lilu nnifsu sewwa, huwa l-mutura dal-proġett. Imbagħad il Tonio Banello, grazzi ħafna mhux biss tal-preżentazzjoni li tajtna fil-bidu, imma anke tax-xogħol kollu li ġbart, u xek, inti kont mutur ieħor f'da sens. Bla dubju mbagħad wara kien għal George, grazzi kbira lil George li diġà ħallina, se nitkellmu ftit fuq. U grazzi kbira lil Kate li ħdejja ta' din l-espożizzjoni, kienet interessanti ħafna. Naħseb qabel ngħid xi ħaġa aħjar inħalli fidej l-udjenza. Naħseb rridu nużaw dal-mikrofonu x'hekk kull min jitkellem irid juża dal-mikrofonu, tagħmlulna sinjal u tistgħu issaqsu lil Kit jew il-min tkellem qabel il-Tony wkoll kummenti mistoqsijiet fidejkom. L-importanti kemm tagħmlu li sinjal ħanġibilkom il-mikrofonu. Għandi kurzita, ma nafx min jista' jaqtaħħili minn hawn ġew. Jiena twilid u trabejt iż-żejtun sa 62 sena ilu. U miċ-ċokon kelli sens kbir tal-lingwaġġ tan-nies, sewa ċerti, konċert miċ-ċokon illi n-nies tal-irħula jitkellmu differenti minn tal-ibliet, ma mhux fil-ħoss biss ma fil-kwalità. Issa jien kont naħlef illi il-Malti li jitkellem George meta kont nafu l-isptar ta' fint kien Malti tar-raħal. Darba kont smajtu jgħid li kien għamel xi 40 sena x-xatt u qed mela naħseb li minħal ormi jien u kien jagħmel sens kbir għalija da. Però staġibt meta rriżulta li da George ta' Aġus huwa mill-Birgu jew mill-Kalkara. Għaw xi ħadd forsi mill-familja tiegħu jista' il-fatt li kien ibih il-ħaxix u kellu ħmar, pereżempju. Jista' jkun li George veru minn dak in-naħiet imma minn x'imkien minn ġorraba ta' barra swar tal-Kottonera, jiġifieri il-Malti li tgħallem George għal mitul ommu nimmaġhom issieru. Dak kien Malti tar-raba jew il-Malti tal-Birgu. Għaw xi ħadd li jista' jgħid xi ħaġa. Grazzi. Mela, George huwa parinuj. Parinu tiegħi. Filjot tiegħu. Mela, George huwa l-parinu tiegħi, jiena Stanley, parinu tal-Griżma, kont indur miegħu tifel il-Birgu għaliex George kien jieħu ħsieb iċ-ċimiterju ta' San Lawrenz. Għamel żmien kbir jiġifieri jieħu ħsieb ċimiterju. U l-ewwel ħadd tax-xahar kien itieni qampina u morru nduru mal-Birgu biex jiġbor il-flus iwadbulhom il-galleriji biex ikun jista' dejjem jirranġa dan l-imbierek ċimiterju. Issa, jiena naħseb l-ewwel George u mill-Birgu għaliex kultant anki prova jqabbel kif bdejna nisimgħu s-Sinjur jitkellem. Kultant toħroġu l-kelma ti. Allura jara kif jagħmel biex isib kelma oħra, naturalment li tirrima ma' ti jew tiju. Żgur li l-raħala ma jitkellmux hekk. Tifhem? Issa jista' jkun li dak li qed tgħid int ser Billy George kien ix-xatt, kif jaħdem ix-xatt u naturalment kien ħafna qriema seta iddakkar xi ftit mill-pronunzja li jisma' kuljum. Però żgur li infatti
kien hemm tajba l-espożizzjoni li juża kliem Ingliż. Tinsiex li George trabba mal-Baħrin il-Birgu, all right? Dik eżempju ċar, Pepsi Cola 5 soldi, tixrob birra żgur tistordi, friskun kini 4.9, tixrob whisky ddur fin-nofs. Pakket flag, sigaretti li kienu jpejpu l-Ingliżi. Pakket flag 11.6, 11 soltu 6. U kappell mhux berritta, jien ħamura xi fjakkajt, insomma. Iġifieri u trabba propju l-Birgu fej anke kellek din id-diction ħafna tal-Ingliż, ġifieri, però ma naħsibx qatt kellu konnessjonijiet marħula. Ma nafx issodisfajt. Jena li ritnejt, mux li ju jitkellem birra li fis-sens ta' l-accenti, sewa, imma il-kwalità tal-lingwa, tal-kliem, tal-vokabularju, ta' nies li għandhom ħakma fuq il-Malti kif nafu jien ir-raħal, mux ma però jista' jkun illi ċavetta ila qatt ma mar skola u l-iskola fottietu, dik tfottina lilna jista' jkun. Mela, kemm nix ninkom l-xejn l-argument li beda hawnhekk rigward influenzi tan-nies. Il-Birgu minn dejjem kien fiċ-ċentru tal-istorja ta' pajjiżna u anke kwiet jistudja l-lingwi nduna li kien wieħed minn dawk il-postijiet illi għen lil-Malti biex jkompli jiżviluppa minn sempliċiment il-sien ta' nisel semitiku u iddakkar minn kliem ta' nisel sqallu aktar tar Taljan. Jiġifieri il-punt li qegħdin isemmu hawnhekk, naħseb illi anke jagħmel sens f'kuntest storiku usa meta niġu biex nitkellmu fuq il-Malti, ġifieri mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn illi il-bniedem bħal George, bniedem illi m'għandux skola jiddakkar minn dak il jisma' madwaru, jiġifieri dika mxtaqt nagħmel osservazzjoni żgħira fuq għat-tieni punt. Kif semma ħafna punt importanti, imma anke jekk tara taqbila tiegħu, naħseb illi George imiss punt importanti ħafna mill-ħajja tal-bniedem, l-umanità tal-bniedem. Naħseb illi din hawnhekk tissemma ftit imma ħadd ma jagħmel enfasi fuqha. Fuq tiġini taqbila sempliċi li smajt ta' George, jena bniedem li niġri ħafna l-Birgu, ġifiri missieri mill-Birgu, jena niġri hemmhekk spiss, narma ma tal-festa u l-George mena ta' żejra ġifiri, minn kont narma l-Knisja, kont hemm nara hemmhekk spiss u kont nisma' dit-taqbila tiegħu. Meta taqbiżlek żomm il-break, kemm bisnienek u kemm b'xuftejk. Hija taqbila sempliċi. U forsi jgħidlek, forsi dak li kun jgħidlek, ora dik biex ma tidajx, però jekk taħseb naqra aktar fuqha, u bizmien dejjem kont naħseb fuqha u baqa' dejjem it-tinbeta f'moħħi, tinduna li tmur oltre minn sempliċement da. George ġiġarek taħseb isma' meta taqbiżlek tkun f'liema sitwazzjoni tkun, taqbad u tispara għax imbagħad wara taqbiżlek. U meta taqbiżlek tgħid dak li forsi ma tiġ tgħid. George iswed jistiednek isma' meta taqbiżlek ieqaf. Tkun f'liema sitwazzjoni tkun. U hawnhekk kienu ndur ħafif dal-ktieb li ġie safidi, hemm taqbiliet oħrek li imisslek l-umanità. Dik xi ħaġa fil-bniedem illi tmur lilin mill-iskola, lilin minn kull xi ħaġa oħra, l-iktar ħaġa bażika li għandu l-bniedem, l-umanità tiegħu. George m'għandux skola, George mhuwiex bniedem illi għandu xi ħsieb elaborat, filosofiku, illi jmur forsi f'livelli għolja ħafna ta' ħsieb, imma jmur fl-aktar ħaġa bażika tal-bniedem l-erq tiegħu. Dawk l-affarijiet li jagħmluh u li hu, il-bniedem u li hu. U dan naħseb li forsi ta' min li ikun hemm min jistudja aktar fid-dettall din it-taqbila ta' George bħala xi ħaġa umanistika li tmiss il-bniedem. Nkompli ftit ma sinju li forsi nipprova inwieġbek. George veru li għamel 44 sena
jaħdem iħott il-bastimenti mill-iskejjer tas-siment. Però George għamel 65 sena iżur kuljum l-isptarijiet. Qabel ma George beda jżur l-isptarijiet, flimkien ma Patri Angeliku Vella, ma kienux iduru sptarijiet, kienu jduru kazini tal-irġiel f'diversità tal-lokalitajiet, f'ambjenti differenti, b'lingwaġġi differenti. Meta daħal l-isptar, l-udjenza kibret u twesset. Ma baqax l-udjenza la tal-Birgu, la tal-Ħamrun, la ta' Taslima, imma ġiet udjenza lokali. Fejn allura kien espost għal-lingwa nazzjonali universali ngħidilha jien. Però wkoll it-taqbit ta' George ma ġiex kollu f'daqqa. It-taqbit ta' George li nafu llum li huma fuq minn 300 kellhom proċess. Beda jiżviluppahom ma' żmien, għadu qed jiżviluppahom illum. Il-ġimgħa l-oħra stess kontant persuna u qalt li għandek 3 taqbiliet ġodda ħaloqhom issa lill-ġimgħa. Hemm proċess, hemm kontinwazzjoni u jien nemmen ma nafx jekk forsi u x'qed inwasslek lej xi tip ta' risposta. Imma naħseb l-influenza holistika ta' dawk fil-madwar ta' George u ukoll nemmen jien l-interess tiegħu li jipprova jwassal messaġġ tant partikolari distintiv li kull persuna, ebda minnu ċali bil-kappellu pasejjer fejn trid, u naħseb interpretaw da ukoll fil-mod tal-lingwa, użu tal-kelma espressiva b'mod distint f'diversità ta' okkażjonijiet fejn kien. Sa nofser li ħażin. Jiena naħseb bosta drabi, jien kont inkun ma' Patri Angeliku ma' George, meta nkonna nduru l-irħula u l-ibliet biex nagħmlu propaganda kontra d-da. Jiena kont nħossib it-tfal, jiena kont għallim, kont nħossib it-tfal, allura l-kappellan kien il-laqqana ġoxi sala, kemm jien u kemm George ma kenniex karozza, konna tnejn noqogħdu l-Birgu, Patri Angeliku kien ukoll mill-Birgu, però kien joqgħod imma fil-konvent ta' Taslima u kien jiġi għalina. Kont ngħidilha ma nafx fiex inġej lura. Mekrajn dik it-taqbila tan-nuċċali, kultant jiddependi George kien, bekk is-sabiħ tiegħu, kif kien iqabbel f'dak il-moment li jkun fih partikolari. Dabba kont diħel miegħu sadarjali, niftakar, u żewġ żgħażagħ hekk. U George kien lebes daqsxejn mis mhux tas-soltu hekk daqsxejn iktar pulita u da. Wieħed minnhom qallu George, qallu kemm minn tal-life, żgur, qallu minn 9 tnaqqas 4 jibqa' 5. There and then. Każ partikolari, meta qrajt fleħen is-sewwel se jsir dal-ktieb fuq il-Parrinu mill-ewwel kuntat jgħid il-Tonjo, konna qegħdin ħaddingli. Jiena kont għandni kif spiċċajt mis-sala tal-kappellan, mit-tfal, u Patri Angeliku għall-isma għall-issa għalli ħana ħankun internazzjonalisti. Għalli kun speċjali ma tal-Labor, ma internazzjonalisti, għalli għajja sibna hemmhekk. Insomma, u ġeneralment jibda Patri Angeliku kien, u mbagħad sakemm Patri Angeliku jibda jqarar, jew ma ġo xi kantina jkun ġo bar, George kien jibda jtija. U x'kien spiċċa u kulħadd iċabċab u ferħan u kulħadd moxi bid-daħ. Musa nitkellem politikament, insomma, daħal Nino Zammit. Naħseb tiftakruh kien ex-ministru ta' Żurrie. Daħal hemm, għallu għaw George, u żgur, da George żgur ma jafx minnu. Politika George, żgur ma jafx minnu. Għallu rajt ħabib, għallu issa George, għallu issa qablilna waħda fuq il-partit. Għallu mela, le,
Allu taqbad liġ fuq il-partit għax naħili l-aptit. U tista taħseb dan innu. Ġifieri, George, tal-moment, l-okkazjoni li jkun tiskanta ma jaġbek kien. Kien jaġbek kif. Ekk il-bambin taħdan id-don kif isipruħu f'dik is-sitwazzjoni u kapaċi joħloq bissima fuq dak li jkun. Jien minn Bormla, grazzi għatħalla għandi 62 u 7 xhur xi 11 jum. Id-diskors ta' George Aġus huwa diskors mirqum belti mhux mill-Belt Valletta, ħanejdu mill-Bormla li jislaw l-Birgu. Sa mill-Birgu għal-Bormla m'hemmx ħafna, aħna ta' Bormla b'rispett dejjem ikbar u kellek it-tarsna. It-tarsna kienet qatt ta' karozzi kbar, sejħilhom privates, li kienu jkunu wara xulxin u mill-4 sal-4 u nofs, fl-4 kwart kienu joħorġu nisparati u sa 6 minuti wara Belt Bormla kienet tkun vojta. Issa hu żgur kien imxenna biex ikun tal-mużew. Minħabba dik ir-regola ma setax, allura ħassu mċaħħad. Kien ikun ibih il-ħaxix, mela se jintaqa' ma' ħafna nisa, mhux se ngħid qammilin, ma joqogħdu jiġġebdu. Tieli hekk wa xi għalja u kellu ċans jistudja l-kultura ta' dawk l-inħawi. Issa billi hu żgħar u billi hu ma kellux it-tinġis edukattiv, forsi kellha ħafna minnha jew kollha, allura seta' jitla' xitla safja. U dak hu l-kliem tiegħu m'hemmx dak li tgħidlu djalett. Issa dwar djalett jeżisti wkoll f'kull belt u raħal f'ċertu taqsimiet. Pereżempju, jiena biex nitkellem fuq George ta' Bormla, aħna belt tal-Qaddisin, belt tal-Kunċizzjoni, għandna fuq San Pawl, fuq San Ġwan Towxa, fuq Santa Lina, ħdej Santa Teresa, fuq Santa Margherita. Meta ngħidu ħdej Santa Lina ġifieri l-qliel, anki diskorsom kien ikun aħrax, anki fit-tifsira u fit-tlissin kien ikun daqsxejn qawwi. Allura, anki fil-Birgu, da ħabib tiegħi ċertu Twani Merċi, Tony Merċi qiegħed brata ta' Mata Teresa qiegħed il-Gwatemala u tara il-klim kien futbol u rkoll mal-Victoria Stars u tara l-klim tiegħu. Issa George li għandu dak il-kliem mirqum sabiħ illi jiġbed in-nies u xta' jiltaqa' man-nies tfal żgħażagħ kbar u jallimhom u ma setax mill-mod normali. Ħanaqleb xorta fuq George. L-isqof ma nafx minnu ma san nizzelaw sallaħlaħ karwana jidirli li kien għalaq żgur ma nafx kienx karwana eżatt. Il-mużewijiet. U George Preka fetaħ is-sajdiet illum il-moderni jedulhom mass meetings. Allora qisu George Aġus kien dak li jiftaħ is-sajda, kien dak li jiftaħ il-mass meeting, għalhekk kien imur la corner meeting fej jekk trid u jitkellem, sin kont l-isptar għamilt operazzjoni f'għajnejja nhar il-ġimgħa. Intqajt miegħu xi 3 darbiet, normalment ma rafniex inqassis għal min ma jafx. Tifhem minn Bormla dak ma rafniex għal diversi ma qatx ngħidlu biex noqgħod ġinġa. Xirrid ngħid jiena. Il-kelma Maltija hi sabiħa fiha infisha. Issa jiddependi inti moħħok fejn ikun. Jekk toqgħod tisma' n-nies speċjalment ta' raħal jew ħdel ħaxiċ jew fil-ħanut jew fil-barijiet fejn amur, tiskanta l-mod kif ifissru u kif jagħmlu progress fil-ħsieb. U kelma li inti tkun tafa b'tali tifsira huma jtuha tifsira oħra illi tkun ola jew iżjed mirquma. U dak hu George. George huwa enċiklopedija miexja illi minn dak li jara l-effett ċemxu xita ġifieri l-kummenti mġiba tan-nies huwa jagħmel ir-reazzjoni. Isu pittur fuq tila li joħroġ il-kuluri skont it-temp li jkollu qudiemu. Din grazzja minn Alla li s-sinjuri ġabruh u ġabuh u għaw il-kidba u għaw il-kummenti. U nirringrazzjakom il-koll tal-li għamiltu ħaġuna ġejt bla karozza biex niġi għaw nisma' disbuħija fuq l-insim Malti u grazzi l-qattu tisimgħu Borm lix-Xieħ.
La, il-Providenza rġettat il-mikrofon fidi. Grazzi tal-li provajtu twiġbuni, insomma, jista' jkun il-fors għalija ma lqattux il-musmar fuq rasu, fis-sens jekk George għamel 65 sena jikkomunika man nies kien minħabba li diġà kellu dik l-artikolazzjoni, sajwa kieku pereżempju meta jmur l-isptar il-morda ma jkellmuhx, ibqa' ċert George biss jitkellem, però ma jimpurtax nafx x'qed tgħidu mhux jiena nixtieq inġib lil Malta konxja ta' fenomenu li kellhom il-Maltin ta' dari li mhumiex ma ġewx korrotti mis-sistema tal-edukazzjoni fuq il-lingwa bħala logħba. U nixtieq ħafna ngħidilkom illi qed issir xi ħaġa li se nibkuha għadha pitada, se forsi jien nibki biss. Għaliex l-għana spiritu pront mhuwiex l-iktar wirt mużikali, mhuwiex, huwa wirt lingwistiku l-iktar. L-għana spiritu pront huwa logħba lingwistika li ftita u bħala fl-Ewropa sewa l-għannejja jitkellmu wieħed mal-ieħor u jien irid naqbad miegħek u inti trid tilbaħli bil-kliem. Irid ikun hemm rebbieħ u tellif fil-logħba sewa. Pereżempju, ħabib tiegħi mar jitkixxef darba fuq għannej magħruf ix-xudi. Sewa. Ix-xudi kien magħruf daqs il-Budaj fi żmienu sewa. U mar Birkirkara x'qalulu li kien hemm xi nies li jafuh jew jiġu minnu sewa eċetera. Meta qalulu fuq kemm kien tajjeb ix-xudi, it-tifħir kollu kien fuq il-battuti li qal ix-xudi. Veru jissema xi kultant leħnu, imma fuq dak li qal kien jgħod pereżempju darba mar l-asta tal-Pulizija ta' Birkirkara għax l-għannejja dem ikunu kun għassax dejjem ħarkuhom għax jkissu l-paċi pubblika, insomma dal-okkażjoni kien qiegħed hemm għal raġunijiet neutrali. U l-Pulizija qalulu dejjem skont dal-aneddu sewa, qalulu għannina waħda xudi għannina waħda. U dak għalhom nannilkom waħda biex imbagħad tgħidu li qed isser paċi pubblika, insomma, ta' fejn. Qalulu għannina waħda u għannilhom. Għannilhom dil-għanja ġol assa. Għallhom is-surġent jixrob il-birra, l-ispettur jixrob l-imbit, il-pulizija jiġri barra u l-ħallil jagħmel li jrid. Jiġifieri dik issa mhux kemm għandu leħnu tajjeb sewa, ġifieri kemm hu tajjeb, kemm tajjilhom tajjeb. Pereżempju darba kien hemm okkażjoni li żgur li intom ma tafux biha snin ilu fil-gażin wieħed mill-gażin tal-Banta ta' Birkirkara jew tal-Baqra jew tal-Bajda, insomma. Le, okej, ta' Birkirkara kien da. Kien hemm Kelinu is-superstar taż-Żejtun u l-bloq l-Alla ta' Santa Venera. U dawn għamlu kompetizzjoni. Ma kienx fil-gazzetti din ma tgħidx kemm kien hemm nies u sigaretti u tħaħen. U jannu bejniethom sewa. Issa Kelinu superstar għandu il-fama li għandu leħen ta' sirena, sabiħ ħafna, u għandu l-sinu ħażin ukoll. Issa li ieħor ma tantx għandu leħnu tajjeb, imma għandu l-sinu ħażin iktar minn tal-tnieta. U minnhom il-superstar għallu li inti għandek leħnek qisu ta' waħx, ma tfakkarix il-tabira. Qabes li ieħor għallu x'jiswa li leħni ikraħ jekk jien nanni iktar minnek. Sewa, janni iktar minnu għax il-kelma li dik jien nirbaħlek il-logħba, infatti biex jaħarqu li kienu superstar, it-tazza tal-plastik xi ħaġa lill-bloq tawwa il-każin. Jiġifieri qed ngħidin, il-fenomenu li l-għana spiritu pront huwa logħba bil-kliem, wirt lingwistiku kbir, dak qed jiġi traskurat mill-Awtorità Malti, sewa is-sistema timbuttaħ bħala wirt mużikali mhux sabiħ ħafna, nindu kif inhi, għaliex il-qawwa tal-għannej għal min jifhem hi fil-ponta tal-sienu kemm hu nikkiesi, it-tinkies. Grazzi. Dal ta' ġużi punt interessanti ħafna għax naħseb li t-taħdita tidħol perfettament ma' dal-proġett ta' tradizzjoni orali għax jien niftakar anzjani xjuħ bħal George meta kon żgħir, wieħed minnhom kien in-nannu tiegħi. Tgħidlu kelma u jibda. Darba niftakar kien minn nanna ġibitlu l-kafe, ma kienx kelma ħal kafe u beda sejjer u jqabbel waħda moħra ma tispiċċa qatt, jiġri spiritu pront. Issa biħ ta' George naħseb kien u li dak li qabel kien
jibda f'familja jew fraħalu jispiċċa hemmhekk u xerdu ħadu fl-isptarijiet, ħadu fil-ħabsijiet, il-każini u l-kumplament. U issa dal-ktieb ixxeret mal-gżira kollha. Dal-jem sabiħna Sef George. Jiena nismaw jitkellem laqatni l-fatt. Kemm il-darba uża l-kelma il-sien u kelma. Ma ddejthomx kemm il-darba użhom, imma użhom ħafna drabi. U ġelitni naħseb kemm hu konxu lingwistikament, konxu tal-lingwa. Anka meta beda jitkellem fuq tajjeb. Semma kemm il-darba dawk it-tliet kelmiet, l-imħabba, tajjeb u rep, grazzi, rep. U meta tkellem fuq tajjeb, għamel dak li aħna l-lingwisti nsejħu la kollokazzjoni, qatt jara tajjeb ma xiex tikkolloka, ma xiex issiba flajta tal-bejjieħ u meta ngħidu l-ġurnata tajba u s-sena tajba, din laqtitni ħafna. U l-aħħar punt li xaqt nagħmel punt tal-Kate, jien oġbitni ħafna l-preżentazzjoni tiegħek għax qabel ma semmejt il-kunċett ta' sens komun kif sejjaħtlu inti, jiena hekk ħarbixt ktibtlu sejjaħtlu l-erf popolari, imma naħseb il-kunċett tiegħek huwa ħafna iktar azzekkat. Niżilt ukoll jiena qabel smajtek titkellem da, kemm hemm paralleliżmu bejn dak li beda jgħid George u l-qawl. U l-qawl kif nafu jiġbor ħafna minn dak li sens komun l-erf popolari. Pereżempju kellu waħda minnhom jew tikber jew tiċkien skont kif tuża l-sien. U xek, għandu qawl kważi, u għandu ħafna minnhom bħal qawl. U inti semmejt waħda minnhom kienet ma kellekx sekwenza semantika, imma kien hemm il-gost tar-rima. Kienet eżatt min jgħix tajjeb qatt ma jali u kemm jixaqlek in-nuċċali, m'hemmx rabta semantika. Għandek ħafna qwiel li jistrieħu fuq dik. M'għandek l-ebda sens, m'għandek l-ebda rabta fit-tifsira, imma għandek rabta biss fil-gost, fir-rima. Iġi pereżempju l-ixkubetta fiha l-grillu, kulħadd jagħmel kif jaqbillu, m'hemm l-ebda rabta bejn l-ixkubetta u dak li ttajt. Ġifieri apparti biex tibqa' tiftakara u xek, iva. Iva, ġifieri li qed nipprova ngħid huwa apparti li qed jieħu dal-karatteristiċi kollha li semmejt inti tal-erf popolari, tal-lingwaġġ popolari, qed jieħu karatteristiċi jista' jkun naħseb min tal-qawl, għandu ħafna minn tal-qawl. U ħaġa li xtaqt insemmi fuq kemm hu konxu lingwistikament huwa għandu ħafna lob morfoloġiku, kellu kultant idħak u daħħak, għandu tilab l-ewwel forma t-tieni forma. Tuqgħod gerger, tuqgħod gor, għandu ħafna lob morfoloġiku, huwa konxju ħafna lingwistikament minkejja li l-lingwistika ma naħsibx li studja. Fil-fatt hemm il-kumment liħor ta' Kit li naħseb jorbot tajjeb ħafna ma' da li qed tgħid li huwa sensus communis. Illa għaliex jiena wkoll rajt l-istess paradigma tal-qawl f'ħafna minn dak li smajt, speċjalment ir-rima. Jiġifieri kliem ix-xieħ żomm fih. Issa l-qawl huwa eqdem u allura darra lill-poplu illi fejn illi l-erf irrid jidħol f'qies il għaliex ir-rima timmarka qies. Timmarka qies u pawsa f'nofs il-vers u mbagħad tkompli u mbagħad tagħlaq. Jiġifieri id-distiku magħluq il-closed couplet dak li huwa rima qbil f'ħoss li jibda jimmarka loġika li għandha tkun eżatt hekk. Jekk da żewġ fatturi norbtuhom flimkien ġifier loġika li hija sens komun u l-qedem tagħha il-qawl jiġifier preġu tiegħu il-qedem tiegħu, jien naħseb illi nolqtu fattur ieħor li jispikka f'George li huwa l-konvinzjoni assoluta tiegħu li l-kelma fiha nnifisha hi tajba. U t-ton tiegħu il-ħin kollu dak kien jiġifieri mhux hekk. Għandek tifhem mod ieħor, kien hemm il-ħin kollu sens trasmess, implikat fih, illi kif jista' jkun taħseb mod ieħor, mhux hekk. Il-qawl qed jgħidlek hekk, ir-rima qed tgħidlek hekk, kollox qed jidħol fil-qies tiegħu. U dan ilu minn żmien żemżem jien qed insegwi paradigma antik iktar minni. Il-kelma qed titkellimni, mhux jien qed nitkellem il-kelma, dan huwa erf antikissimu. Il-meravilja l-oħra li nixtieq insit ma' dan huwa dan da kollu Kit ġabru wkoll fil-kelma il-loġika sonorja minn għalija jekk niftakar sew. Imma il-meravilja l-oħra hija li dil-konvinzjoni George ħada f'postijiet fejn inti biha trid tikkumbatti il-paradoss il-kbar tal-umanità. Il-mar terminali,
il-bniedem li qed jirraġuna li kollox hu ikraħ, il-partiti li smajna, il-klabbijiet qudda, jiġri kull imkien tant kien konvint illi kull fejn mar u kien konvint illi għandu l-qawwa tal-kelma li jeqdem minnu imma huwa l-portavuċi tagħha qed ikompliha u qed iwassalha f'livell ieħor. Jina l-George niftakru zminilu konna il-mużew jina miż-Żejtun ukoll u kien nhar ta' erba tal-mużew konna nintaqgħu l-qasam ċentrali għadhom insallum ukoll u jkun hemm laqgħa li fejn kulħadd jitla hemmhekk. Nedu aħna minn 13-il sena l fuq kulħadd jinġabar il-qasam ċentrali, il-Bla tal-Bajda hekk. U George kien ikun idur magħna hemmhekk mux ta' kun nar ta' erba konna nisimaw, għax tinsertaħ taf kif, pero kienu kun hemm naħseb dejjem. U kien skont l-udjenza li għandu, malek inti għandek iż-żaza, hekk kellhom ċerta maniera. Pero George jidħolu għandu importanza kbira, huwa katekist, fis-sens li hu dejjem qiegħed isaħħaħ it-talim li diġà jkollok inti, imma qed tagħtihulek b'mod ta' rima u b'mod ċajtier. U qed tieħu gost tisimgħu u anki tiftakar iktar dak li qed jgħid. Però huwa għalih importanti ħafna li qed jitrasmetti l-Alla, li qed jitrasmetti reliġjon. Qed juża l-kelma bħala mezz, qed juża r-rima bħala mezz, però is-sens ta' George huwa li qed jitrasmetti l-Alla, huwa katekist mhux elokwenti li għamillek 3 kwarti priedka, qed jagħmilek sintetika qasira ħafna, frima qasira, taqbila qasira, illi tkun profonda. Jina dak illi George għalhekk insegwi għalhekk ġejt illum minħabba din il-ħaġa. Dwar il-diskussjoni tal-ewwel fuq il-Malti, jiena missieri Bormlis kien u l-lingwa ta' George hija bħalma kien jitkellem missieri bit-tiegħi kollox. Żejtun differenti l-lingwa tagħna meta konna nħadmu id-dialett, ġifieri naħseb il-Malti standard ittieħed mill-kottonera, mhux mid-dialett taż-Żejtun jew taż-Żurrieq. Ma nafx kif ġriet l-istorja, però huwa dak. It-tnejn huma tajbin, it-tnejn huma sbieħ billi inti tgħid skola u skola, it-tnejn huma korretti huma tajbin. Imma naturalment il-Malti standard jirbaħ u skola hija propja, ma dik insomma dibattitu ieħor. Naħseb l-element ta' tfal ma tantx tkellimna dwaru George. Veru li ġeneralment kienet tkun is-sejħa tiegħu għall-adulti, però meta konna tfal affettwana immens George. Konna nkunu nilagħbu l-fortini, il-ground li jagħti mill-Birgu intu niżel għall-Kalkara, u xin naraw sejjer għal-ċimiterju, xej tista' tkun ħadd iskorja penalti. Għax konna nitilqu kollox ġirija waħda għal George u kħat jgħajjat qablinna waħda George, qablinna waħda. U jiena naħseb punt ieħor jien ma ġejx mill-ewwel, skuża ruħi għax intlift induru naqataw biex insib din is-sala. It-tonalità tal-vuċi tiegħu. Ma nafx xi ma nifhimx, mhux baritonu ma kif tgħidilha. Imma il-vuċi tiegħu bħalma Don Victor Grek kien jiġbdek fuq tisimgħu fuq ir-radjo. L-istess George, il-vuċi tiegħu hija armonjuża. U aħna tfal, konna neħdu pjaċir meta jkantalna. U dal-brodu tas-serduqu li jgħajjad u dal-brodu tas-serduq u minn sajduqu u bat jibda xismu oħrajn. Imma l-inna dik tonalità vera kien jiġbidna. Punti għalli xaħat għal tal-mess meeting, max minn kien xinti fader, max minn kien. Xaħat insomma. George kienu, meta kienu konem il-kongress ta' xirka, tal-isem Għaddestalla, kull Pentekoste kontara. U kien jiftħu il-kongress, ġifiri,
Ara, kien jiftħu l-arċisqof biex jgħid il-kongress beda, però ġifieri il-xism il-ħabel fideħ kien iqabbel, kien jiġbor iddaħħal f'sessija l-udjenza u mbagħad ġarment isiru diskorsi l-oħrajn. Però ngħid għalija sal-lum jiġifieri anki naraħ il-George bħala parinu nqimu ħafna ġifieri, naf li tkun taf il-ħutu għandu waħda minnhom tal-mużew u trabbew ġifieri verament b'mod reliġjuż għax kif qal is-Sinjur Alla għalih u kollox George il-fidi. Però naħseb jiena persuna li għenitu anki fejn tidħol Bibja, fejn tidħol il-Bibja, kien Patri Guido Xkembri ta' Ġiżu. L-ewwel kodba li beda joħroġ George, mhux xu kien jagħmilhom lu Patri Guido Xkembri. Kien jirrekordjah u bat jibda jikteb. Imma żgur dik iċ-ċerta spiritwalità, ma nafx kien xi konfessur tiegħu, però baqa' sal-aħħar dejjem ifaħru Patri Guido. Nasbin Patri Guido Xkembri jiena kont nitgħallem il-Bibja taħtu, kien jgħallem il-Bibja bl-iktar b'mod sempliċi għax kien jgħidilna anke meta nippriedka qed inqis qudiemi lill-ommi u biex lill-ommi ngħidilha messaġġ irid ninżel f'livell verament sempliċi. U naħseb Patri Guido Xkembri ħalla influss fuq George ukoll fejn jidħol ħsieb spiritwali imma speċjalment fejn tidħol il-Bibja. Naħseb nistgħu nieqfu hawnhekk. Jiena bdejt bil-ringrazzjamenti. Nixtieq narġa' nagħlaq bir-ringrazzjamenti. Nsejt insemmi lil Marlene Mifsud Kirkopli jew ukoll parti mit-tim ta' dal-proġett. Nirringrazzja wkoll il-Klabb Kodba Maltin li jgħinna kull darba ma' kull taħdita li jkollna. U fl-aħħar nett lilkom tal-li ġejtu biħġarkom. Nieħdu gost ħafna li intom parti minn dal-proġett ukoll. Grazzi ħafna lejla tajba.